U jinsabu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għal maratona ġbir ta' fondi illi se tkun qed tiġi organizzata nhar il-Ħadd 8 ta' Diċembru fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Din l-inizjattiva se tkun qed issir bilan illi l-Partit Nazzjonalista jkompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu u jkompli jinvesti fil-midja tiegħu bilan illi l-messaġġ jitwassal. Għaldaqstant, il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra qed jistrieħ fuq il-ġenerożità tan-nies sabiex jiġbor fondi illi tant huma meħtieġa. Tan sabiex il-Partit Nazzjonalista ikun jista' jkompli jwettaq il-pjan tiegħu u joffri alternattiva għal gvern bi pjan fit-tul. Il-maratona se ta' bidu għal ħin ta' nofsinhar fejn matula se jkun hemm diversi mistednin diskussjonijiet kif ukoll divertiment għal familja kollha. Preżenti il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Intant Net News tkellem ma' segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino illi saħa illi wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju il-Partit Nazzjonalista baqa' jissaħħaħ grazzi għal ħidma sfiqa tal-impjegati, volontiera u lajnuna mill-familji Maltin u Awċin. Kif ra kulħadd wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali, il-Partit Nazzjonalista baqa' dej bil-ħidma tiegħu. Saħansitra anke organizzajna ammont ta' protesti wkoll fejn ħeġġiġna il-massa wkoll tingħaqad magħna. Biex inkomplu l-ħidma tagħna u norganizzaw dawn l-attivitajiet kollha, għandna bżonn ovvjament l-għajnuna tagħkom biex inkomplu allura insostnu l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. L-elezzjoni ġenerali tiġi meta tiġi irridu nkunu lesti għaliha. U allura nduru fuqkom in-nies biex tgħinuna ħalli jkollna il-ftit minn il-ħafna ħalli nkunu lesti biex nwasslu l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista għall-bidla f'pajjiżna. L-inizjattiva ġbir ta' fondi se tkun qed tixxandar ukoll fuq ir-radju permezz ta' xandira speċjali fuq Net FM b'dawk kollha illi jixtiequ jkunu parti minn din il-maratona ikunu mħeġġin jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.